Il-qorti laqgħet b'mod proviżorju l-mandat ta' inibizzjoni mressaq mill-Partit Nazzjonalista biex jipproteġi r-rieda tal-poplu meta l-Partit Nazzjonalista fl-2015 kiseb il-maġġoranza tal-voti kunsilliera fil-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar. Kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li ppreżenta l-mandat ta' inibizzjoni fil-qorti. L-iskop tal-mandat ġie spjegat waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli, mill-kelliem għall-Kunsilli Lokali Robert Kutajjar u mill-Koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall-Kunsilli Lokali Charles Bonello. Dan fil-waqt li l-mandat ġie ffirmat mill-avukati Carm Mifsud Bonnici u Erol Kutajjar. Il-Partit Nazzjonalista ressaq dan il-mandat ta' inibizzjoni ibbażat fuq dak li tistipula l-liġi tal-Kunsilli Lokali dwar x'għandu jsir f'każ li jkun hemm riżenja ta' sindku. Liema liġi tistipula li l-post ta' sindku għandu jimtela minn dik il-persuna tal-istess partit li fl-aħħar elezzjoni tkun ġabet l-akbar ammont ta' voti fl-ewwel att wara s-sindku li jkun qed jispiċċa mill-kariga. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt il-konferenza tal-aħbarijiet għalli dawk eletti mill-poplu jridu jżommu f'moħħhom li huma mhux qegħdin hemm għall-poter imma qegħdin hemm biex iservu u għalhekk għandu jkun rispettat il-vot tal-pubbliku. Id-direzzjoni ċara u espressa tagħna illi nagħtu lill-kunsilliera tagħna u lill-lokal huwa l-ewwel irrispettaw il-proċess demokratiku. Inti tieħu tmexxija f'idejk jekk il-poplu rid lilek, mhux jekk jirnexxielek b'xi gimmick, b'xi trikk, b'xi qarq tirbaħ il-poter. Aħna maħniex qegħdin mal-poter, aħna qegħdin hemm biex inservu l-poplu. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet Clyde Puli qal li l-liġi titkellem ċar dwar x'għandu jseħħ u min għandu jinħatar sindku f'każ ta' riżenja. Bl-istess mod, il-poplu ta' San Pawl il-Baħar tkellem ċar fl-aħħar elezzjoni. Il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u żewġ kunsilliera hekk imsejħin indipendenti tul din il-leġislatura għamlu minn kollox biex ifixklu, resqu mozzjoni ta' sfiduċja fis-sindku biex ikun hemm sindku laburista u qed jinterpretaw il-liġi kif jaqbel lilhom biex jisirqu l-poter f'dan il-Kunsill. Temm jgħid is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli.